Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Emborg, Coleman's, Le Naturelle, All Italia, Valio, Strand Palace Agency Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Nilaqgħu għal-programm ieħor What's Cooking Me għal 25 minuta programm ieħor b'ħafna iktar idejat u riċetti tajbin. Jien hawnhekk għandi t-tuffieħ għall-ewwel riċetta. Illum għandna riċetta ħelwa u għandna riċetta savory, waħda bit-tiġiġ u waħda oħra bit-tuffieħ. Dawk l-aħħar ġimagħtejn tiftakar dik il-kobla u dak l-ikel kollu li għamilna bit-tuffieħ. Illum riċetta oħra bit-tuffieħ u bl-apple sauce. Mela bħala mejn ħankunu qegħdin nagħmlu a type of tipo ta' Caprese chicken breast. Għandna chicken breast imsajrin ġo taġin, ħanżidu ftit ta' dam, salami, mozzarella, u mbagħad nispiċċawha fil-forn b'dak il-mozzarella tinħall. U mbagħad se nagħmlu gravy b'dawk il-juices li ħarġu u nservu hawnhekk b'naqra broccoli bil-parmigiano u ftit rucola salad. L-ewwel riċetta. U t-tieni riċetta id-deserta se nagħmlu is-cinnamon rolls. Cinnamon rolls bit-tuffieħ, apple sauce, butir, għandna l-brown sugar, u mbagħad se nagħmlu a maple cream cheese frosting għal fil-wiċċ. Dik ir-riċetta li se nibda biha llum. Mela ħanibdew id-dough l-għaġina ta' dawk is-cinnamon rolls. Mela jiena hawnhekk għandi bżonn il-food mixer u għandi, skużawni, għandi il-dough hook. Mela kif se nibdew? Għandna bżonn 500 gramma tqiq plain, dak sejr hawnhekk, u magħha ħanżid dawn ingredienti. Għandna bżonn 50 gramma zokkor kosta, għandi 60 gramma butir imdewweb u għandi wkoll bajda waħda. U dik sejr hemmhekk. Issa li se nagħmlu nżidu ftit melħ ukoll. Sa importanti li nħadmuha sew. Xi 10 minuti bil-magna jew inkella bl-idejn. Il-kneading huwa tant importanti. Issa qabel inkompli nidilkom x'għamilt hawnhekk. Hawnhekk kelli 180 millilitru ilma fetel whole milk warmed up sħun. U tfajt 2 kuċċarini yeast ħmira nixfa u kol kuċċarina zokkor. U li għamilt ħallejthom għal 10 minuti biex jibdew jiffroffjaw jiġu naqra iktar foamy. U dit taħlita issa li għadha sħun ħanitfaħħa hawnhekk ġol magna. Issa li rridu nagħmlu m'għandniex bżonn inżidula iktar ingredienti hemm biżejjed ħalib biex did-dough issir sew mhux se nżidu ilma jew xi ħaġa. U kull ma nagħmlu inħawduha flimkien fil-bidu fuq slow speed u mbagħad kneading bil-magna stess. Fuq din m'għandix għalfejn immissa bidejja, sakemm dik iddur, okay, ħankompli hawnhekk it-tiġiġ għar-riċetta. Mela jien hawnhekk qed insaħħan it-taġen. Għadtilkom li għandna bżonn iżdieri tat-tiġiġ. Jien hawnhekk għandi 2 jew 3 żdieri tat-tiġiġ. Ir-riċetti hija l-knejn ma kelli waħda żejda ġol borża meta ġabu li l-ingredjenti u ħanużaw ukoll. Hawnhekk għandi t-taġen tfajt żejt u ftit skuk ta' rosemary biex nagħmlu naqra infusion. Ukoll hawnhekk kelli naqra tew. Ħanieħu naqra tew minn hawnhekk. Bil-qoxra b'kollox u kull ma ħanagħmel ġod taġin nitfa' żdieri tat-tiġiġ u nibda nissiljhom fuq żewġ naħat. Ħankompli d-dough inħallija tistrieħ, nerġa' niġu lura waħda minn l-għaġina lesta u t-tiġiġ lest għat-tieni riċetta. Mela jien kif rajturi bdejt insajr it-tiġiġ li rrid nagħmel, nissilja fuq żewġ naħat u ntuff ftit iktar kulur minn hekk kara. Nissiljaw biss, sa nħalli ħaddej bil-mod sakemm jien inkompli dawk is-cinnamon rolls. Mela jien hawnhekk għandi l-għaġina waħda lesta, ovvjament, din ħallejta għal xi siegħa biex tiġi doppju bħala size, importanti li nħalluha biżżejjed. Bħalissa t-temm mhux daqshekk sum mhux pas-sajf u għandha bżonn forsi iktar ħin. Importanti tiġi soft u smooth u spongy.
Mela jiena hawnhekk ksejta bil-cling film tistgħu tużaw biċċa wkoll xi xugaman jew xi ħaġa hekk. Mela, għal din ir-riċetta għandna bżonn 4 tuffiħiet li jiena hawnhekk sajjart qabel bdejna ġo taġin m'hemmx għalfejn titfa' zokkor, jien għamilt ftit butir. U għandi wkoll il-apple sauce, pecans, u ħanamlu naqra butir bil-brown sugar u bis-cinnamon hawnhekk. Jien hawnhekk għandi 75 gramma butir imdewweb. Issa magħha ħanżid qisu 3 kuċċarini cinnamon, kunu abbundanti bih dan. U ħanżid ukoll 4 imaref brown sugar. Erba' imaref għaw ġew. Dak hu 4 imaref. More or less. Ħanħawdu dawn flimkien. U dan se jkun il-paste li se nużaw meta nagħmlu is-cinnamon rolls. Xriħa tfuq. Okay, mela ħanibdew. Ftit qiegħ fuq il-mejda, ħanneħħi l-arloġġ. Ħanabdu din l-aġina. Sa importanti inneħħula dik l-arja, bl-Ingliż ngħidu knock out the air, u naqbduha u nafġuha ftit hekk kara. Okay? Tajjeb, dan m'għandniex bżonnu. Ħaniċċekkja hawnhekk it-tiġiġ għax qed inxomm ir-rosemary hekk wara. Naqra iktar hawnhekk ukoll. Issa ħaniftħuha u ħanibnuha qisha Swiss roll. Fil-verità tant kemm radba ma tantx għandek bżonn l-embuba. Imma ovvjament jien għandi l-embuba hawnhekk u ħaniftu rectangle. Ara kemm soft u smooth din l-aġina. Ma nirlisjawha. Importanti ma teħilx mal-mejda. Tajjeb, issa minn dawn noħorġu jissu 10 jew 12. Mela ħanaqbdu din it-taħlita u din it-taħlita nifirxu hawnhekk fuq l-aġina. Issa jien hawnhekk għandi l-palette knife apposta. Issa nistgħu nagħmlu żewġ affarijiet issa. Jew naqbdu l-apple sauce u nħaltu hawnhekk ma' din it-taħlita, jew inkella kif se nagħmel jien ukoll, so nistgħu nagħmlu żewġ affarijiet, jew kif qed nagħmel issa dik it-zokkor butir u cinnamon hekk. U għal iktar toma ħanżid l-apple sauce. Dawn kollha jgħinu biex di riċetta verament tiġi tajba. Dak imur hawnhekk u nifirxu hawnhekk dak l-apple sauce mimli tomiet fuq il-butir. Issa il-pecans nkissirhom ftit. Naqra iktar inħallu ftit għal decoration. U l-aħħar ħaġa dak it-tuffieħ. Jista' jkun Steve għandi bżonn minut oħra għax ħarab lil ħin illum. Issa li rridu nagħmlu nifrixxu t-tuffieħ sew u nirromblaw. Once li nirrombla, okay, ħanaqtaħħom f'xi 10 jew 12 biċċa roti u nagħmilhom hawnhekk fuq il-baking tray. U dawk sa nobroxhom bil-butir imdewweb u nħallihom jitilgħu għal xi nofsi oħra. Ħankompli hawnhekk u norikom il-proċess meta niġu lura. Mela jien hawnhekk għandi t-tiġiġ lest issiljajt fuq żewġ naħat, literalment kull ma rridu nagħmlu hekk ara qegħdin naraw it-tiġiġ żewġ naħat ftit kulur. Issa li se nagħmlu hekk nixtieq noħorġu minn ġo taġin għax sa nkomplu insajru. Imma li rrid nagħmel għandi dik is-sinna tiegħu li tfajt qabel irid naqlaħħa minn ġo taġin.
anki ir-rosemary, għax dawk diġà għamlu l-infusions tagħhom. Mela ħankomplu. Issa, dawn huma is-cinnamon rolls qegħdin tarawhom, dawn issa se nħalluhom f'post sun biex jitilgħu. Qegħdin tarawhom hemmhekk ħanagħmlu hekk ara. Dawn ħanitfa'hom ġo post sun. Is-studio huwa naqra kiesa ħillum, so jien għandi l-forn mixxew temperatura baxxa ħafna fuq xi 25. U dak se nħallhom jitilgħu għal xi nofsija. Imbagħad ġo l-forn 200 degrees Celsius għal xi 30 minutes. Mela ħankomplu it-tieni riċetta issa. Ħanagħmlu tip ta' caprese salad bil-pesto, mozzarella, salami b'differenza u għandna tadam. Nġibu ftit tadam minn hawnhekk. Forsi għandna bżonn waħda jew tnejn. Mela, x'sa nagħmlu? Għandna dak it-tiġiġ hemmhekk li jien sa nġib hawnhekk qudiemna. Nagħmlu dawn hawn. Ħanaqbdu ftit pesto u ftit pesto sejjer fuq iż-żdieri ta' diġ. Ħanagħmilhom hekk ħalli tistgħu tarawhom tajjeb. Mela il-pesto sejjer fuq it-tiġiġa. Nfakkarkom li t-tiġiġa mhijiex imsajra, is-siljata. Furdi din għandha bżonn mill-inqas xi 6-7 minuti oħra ġo l-forn. Għandi s-salami, issa s-salami spicy saqsejthom illum, ma nafx tawni hawnhekk fil-verità. Kull ma naf li huwa kbir ħafna jien id-dak it-twil iċ-ċeriża, ma jimpurtax. Mela dan sejjer hekk u kumma ħanagħmel ħanaqta' is-salami. U ħanaqbad is-salami u npoġġi hawnhekk fuq it-tiġiġ. U ħankunu qegħdin nibnu tip ta' layers ta' tomit. Mela s-salami sejjer hawnhekk fuq it-tiġiġ. Li se nagħmel qed inkebbu fin-nofs. Tajjeb, nagħmlu oħra. Issa, il-komplement sa nkunu qegħdin inżidu il-mozzarella u t-tadam u hekk inġibu il-kelma il-caprese. Sa kieku kelli l-ħaba wkoll inżidu naqra ħaba. Mela jiena hawnhekk għandi dak it-tadam. Ħanniħilu l-wiċċ. Issa li se nagħmel huwa sempliċi slices tat-tadam. Tajjeb. U għandna il-mozzarella. Hawnhekk għandi l-mozzarella, diġà neħejtilha l-ilma. Tajjeb ħafna. Again, slices. Rid noqgħod attenti ma naqtax subajja għax taf x'għamilt il-ġimgħa l-oħra dawn is-skejk kienu huwa ġodda. U x'għamel Manwil? Qata subajh. Mela. Mozzarella. Anzi, tadama, mozzarella, tadama, biċċa mozzarella. Ok? Ħanerġa' nagħmel tadama, mozzarella, tadama, mozzarella. L-aħħar waħda tadama, mozzarella, tadama, mozzarella. Issa dawn kull ma rridu nagħmlu indaħluhom ġo l-forn għal xi 5 minuti oħra kif għadtilkom biex nispiċċaw u nsajru t-tiġiġ. Issa li se nagħmlu ġo l-istess taġen fejn sajjarna t-tiġiġ. Hawnhekk għandi ftit juices, ftit tomit li se nagħmel huwa hekk ara. Ħanerġa' nixxelu u nġibu ibaqbaq ftit. Ħanitfgħu hawnhekk ftit butil. Okay? Dak sa jinħal u ħanżid hawnhekk ukoll naqra tehom. Issa sakemm dak jisħon sew jibda jsir it-tehom, għandna bżonn ukoll inżidu ftit inbit abjad u għandna balsamic reduction, okay? U dawk se nagħmlu tip ta' salsa għal din il-riċetta. Dik se nservuha sempliċiment ma' rucola salad ukoll għandna ftit broccoli. Issa li għamilt hawnhekk kien huwa dan.
blanċjajt ftit broccoli qabel beda l-programm, ġol misħun għal minuta mhux ħafna, u li se nagħmlu hekk ara għandi l-parmigiano. Nagħmel ftit hekk ara. Ħanħokku ftit parmigiano fuq il-broccoli. U dan se jerġgħu l-forn b'naqra pine nuts fuqu b'żar u milħ. Okay? Mela ħanservu dit-tiġiġa bil-broccoli, bil-parmigiano u l-pine nuts, għandna rucola salad u għandna it-tiġiġ alla Caprese style. Hawnhekk ser l-imbit mat-tewm u l-butir jivvapora il-balsamic reduction u niġu lura biex nispiċċaw dawk is-cinnamon rolls bil-maple syrup cream cheese frosting. U hawnhekk għandna dawk il-cinnamon rolls bit-tuffiħ ħarġu minn ġol forn karamelizzati, verament huma tajbin, ħanamlu l-frosting. Jien hawnhekk għandi 50 gramma butir fin u ħawwatthom ma' 100 gramma icing sugar. Issa ma' dawn sa nżidu qisu marfa maple syrup, ħanħalli ftit biex inżejjen bih fl-aħħar. Fordi qegħdin nagħmlu il-cream cheese frosting dik it-toma tal-maple syrup li verament huwa tajjeb. U hawnhekk għandna bżonn il-cream cheese. Ħanitfa' qisu 100 gramma cream cheese li huwa nofs dan. Ħannaqbdu kuċċerina nadifa, marfa nadifa u nagħmlu nofs. Ovvjament hawn min jagħmel icing biss imma fil-verità il-cream cheese frosting jiġi ħafna ittieb u toma aħjar. Issa inħawduh sew, nieħi dan minn hawn u biex nispiċċawhom huwa sempliċi. Naqbdu din u nitfawha fuqhom. Hekk ara. U hawnhekk għandna apple and pecan cinnamon rolls bil-maple cream cheese frosting. Għadi ma doq xejn imma għandi feeling li dawn verament huma tajbin ara. Inżejnu hekk jibda jinħall u hawnhekk aħna lesti. Ftit momenti ta' pubbliċità għandna 12 issa naraw meta niġu lura wara r-reklam jekk jibqgħu 12 hawnhekk jew inqas. U hawnhekk iż-żewġ riċetti lesti għalikom illum, mela għamilna dak il-Caprese style chicken, hemmhekk għamilna chicken breast bil-pesto, kellna il-layers ta' salami, il-mozzarella kif ukoll is-slices ta' dadam, għamilna dak il-broccoli fil-ġemp bil-parmigiano u l-pine nuts u sempliċement rucola salad fil-ġemp. Dak huwa l-ewwel platt illum sempliċi u mimli tomit. U għamilna dak il-dressing bil-balsamic reduction kellna naqra inbit u tewm u dawk it-tomit tat-tiġiġ. U mmorru għad-dessert tal-lum għamilna dawk is-cinnamon rolls u jien biex nispiċċa hawnhekk ħanqattru il-maple syrup fuqhom biex nagħmluhom naqra iktar tajbin. Mela dawk is-cinnamon rolls għamilna dik it-taħlita ta' zokkor, kellna l-apple sauce, il-butir u cinnamon, kebbibna dik l-aġina, ħallini tistrieħ u telat, u mbagħad għamilna dak il-frosting bil-cream cheese, maple syrup. Insomma, tajba immens. Jien ħanieħu biċċa. Nisper li ħadtu pjaċir, nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Ciao! Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Emburg, Coleman's, Le Naturelle, All Italia, Valio, Strand Palace Agency Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.